Ninsabu fi showroom ta' Vision Line Market Center, showroom li tinsab fi Psaila Street, Birkirkara wa faċilment biex wieħed isib din ix-showroom, showroom li verament hija kbira, hija spazzjuża kif sa taraw li fiha diversi prodotti kemm għalina n-nisa kif ukoll għall-irġiel u anka għall-bżonnijiet tagħna fid-dar jew inkella għall-bżonnijiet tagħna personali. Ejja naraw ftit f'dan il-ftit ħin li għandna wieħed jista' jsib hawnhekk. Nibdew billi naraw diversi oġġetti li wieħed jista' jsib u jista' juża fil-kċina tiegħu. Hawnhekk hawn ħafna u ħafna affarijiet diffiċli li nsemmu l-affarijiet kollha li qegħdin naraw. Però nista' ngħidilkom li l-affarijiet huma kollha ta' bżonn fil-kċina tagħna biex jagħmlulna l-ħajja iktar faċli. Li forsi nista' nsemmi insibu diversi brand names bħalma huma il-New Life, ukoll il-G-Pass, diversi brand names oħra li huma kollha rinomati ta' garanzija għal prodotti li sa nużaw. Insibu affarijiet fil-kċina tagħna bħalma affarijiet kbar, food steamers, blenders, borom biex wieħed isajjar u taġnijiet, kif ukoll affarijiet żgħar bħalma tazzi, mugs, kontenituri biex nerfgħu l-oġġetti li nsibu fil-kċina tagħna u tant affarijiet oħra. Nibqgħu fil-kċina kif qegħdin naraw insibu ħafna u ħafna affarijiet, naraw ukoll diversi sets ta' kuluri differenti, stili wkoll differenti li żgur li wieħed ikollu bżonn fid-dar tiegħu. Diversi sandwich makers, kif ukoll toasters u ktili ta' qisin u stili differenti. Ħadejt tal-modija kif ukoll diversi blenders. Diversi prodotti li nistgħu nużaw għat-tindif tagħna. Oġġetti ta' dekorazzjonijiet għad-dar tagħna. Halogen heaters kif ukoll gas heaters. Din ix-showroom ukoll nistgħu nsibu oġġetti li huma għal bżonnijiet tagħna personali bħalma din naraw hawnhekk diversi imħadet biex jgħinuk ikollok dik ir-raqda mistrieħa. Oġġetti ta' bżonn għalina n-nisa kif ukoll għall-irġiel, apparat li wieħed jista' juża kemm biex jagħmel xahru jew kellha biex jidher u jkollu dik id-dera sabiħa. Massagers u wkoll apparat biex wieħed ikun jista' jżomm ruħu fit. Telephones kif ukoll apparat tal-hi-fi. Pushchairs kif ukoll high chairs, kif ukoll quilts adattati għal kamra tas-sodda tat-tfal. Kif rajna showroom li hija verament kbira, showroom li toffrilkom ħafna u ħafna affarijiet ta' bżonn għalikom kif ukoll biex tagħtu bħala rigali. Jiena nħeġġiġkom tiġu żuru din ix-showroom ta' Vision Line Market Center fi Psaila Street Birkirkara jew wieħed jista' wkoll iżur il-website li hija www.visionlinemalta.com. Hemmhekk ukoll tkunu tistgħu tordnaw l-affarijiet li tixtiequ intom. Għalhekk ejjew iżuruna għal iżgur sa ssibu dak li intom tixtiequ.